Min din il-ġimgħa Id-Dwana Maltija bdiet tħaddem sistema ġdida għar-rilaxx tal-merkanzija. Sistema moderna li fost oħrajn għandha lan li fejn tidħol l-importazzjoni kollox ikun ibbażat fuq it-teknoloġija fejn jinqata' kważi għal kollox l-użu tal-karti. Sallum id-dipartiment kellu sistema qadima li minbarra li ma kienitx konformi mal-ħtiġijiet tad-dinja moderna kienet pis minħabba l-ispejjeż u l-komplikazzjonijiet biex tinżamm taħdem tajjeb. Marko Catania, uffiċjal tat-teknoloġija tal-informatika fid-Dwana, spjegalna l-faċilità li biha tista' tintuża din is-sistema l-ġdida. Barra li kif għadt differi tista' tintuża b'kolinkwa mobile device. Il-performance intuitive ħafna, differi anki għal min forsi li mhuwiex daqshekk IT savvy ikun jista' juża b'mod faċilment. Nużaw fil-fatt anki interface ta' kumpaniji rinomati fis-sens li qegħdin daw il-kumpaniji għandhom interfaces fuq social platforms. Anke l-Unjoni Ewropea qiegħda tesiġi li jitħaddmu s-sistemi ta' dan it-tip u trid li l-istati membri jużaw sistemi elettroniċi kompatibbli ma' xulxin. Tiddaħħal analiżi ta' riskju b'mod elettroniku mal-Unjoni Ewropea kollha u jitjieb il-bdil ta' informazzjoni bejn aġenziji ta' kontroll fuq il-frontieri. Permezz ta' dan it-titjib, id-dikjarazzjoni b'mod elettroniku issir fuq ir-regola. Konxja ta' dan Id-Dwana Maltija bdiet tipprepara mis-sena li għaddiet. Dan huwa l-bidu għalissa żviluppajna l-import system, fil-fatt is-sena l-oħra bdejna bl-export system, tifini mmorna live biha għax bħala export system hija bħala funzjonalità għandha ħafna inqas mill-import. Kif rajna li il-feedback kien pożittiv, komplejna fuq l-export system u llum żviluppajna l-import system. Biex it-tranzizzjoni tkun waħda faċli t-tim inkarigat mill-implementazzjoni tal-proġett flimkien mas-sezzjoni tar-riċerka u żvilupp fih dan id-dipartiment tad-Dwana ħadu ħsieb it-taħriġ lill-operaturi ekonomiċi lill-aġenti tar-rilaxx u lill-uffiċjali tad-Dwana. Fil-waqt li s-sistema ddaħlet fit tmiem il-ġimgħa bilan li l-ewwel sigħat ikunu b'inqas attività bilan li jkun hemm xkiel mill-inqas.